Matul is-sena l-oħra 369 persuna tilfu ħajjithom b'mart li jiġi attribwit mill-obeżità. Dan intqal mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt mistoqsija parlamentari waqt seduta fil-Parlament li qal kif din iċ-ċifra ras ar-ras hija inqas mill-medja Ewropea. Dwar dan One News kellem mad-Direttur għall-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart, Dr. Paula Vassallo, li qalet kif minkejja l-pandemija, il-kampanja sabiex wieħed jiekol ikel tajjeb u tnaqqas l-obeżità komplit. Aħna neddejna program ta' telf ta' peace online, dak kien isir qabel face to face, konna naħdmu ħafna mal-kunsili lokali, kemm ukoll mal-iskejjel, u dan il-programm minħabba il-pandemija bdejna nagħmluh online. Jiġri dan isir fuq perjodu ta' 8 ġimgħat u jkun hemm sezzjonijiet differenti kemm ta' nutrizzjoni kif ukoll ta' attività fiżika online. Dr. Vassallo qalet kif ħadet l-sfida tal-pandemija bħala opportunità fejn id-direttorat beda jagħmel sezzjonijiet online. Barra minn hekk inħarġu ktejjeb fejn wieħed mingħajr ħlas jista' jsegwi riċetti li huma tajbin għas-saħħa. Fi żmien il-festiv u l-midji soċjali, id-direttorat se jkun qed jippubblika wkoll riċetti ta' ikel li huma tajbin għal żmien il-miliet. Din il-kampanja hija bbażata fuq l-edukazzjoni, hekk kif inħarġu diversi kotba fosthom tfal tal-ewwel u t-tieni sena tal-primarja fejn juri t-tfal kif għandhom jgħixu ħajja tajba b'saħħitha. L-appell jibqa' wieħed sabiex jiekol porzjonijiet mhux kbar u jixrob l-ilma filwaqt li jkol ikel li huwa tajjeb għas-saħħa. Aħna tinħeġġu n-nies min ikollu bżonn iktar informazzjoni, iktar parir, min ikollu bżonn anki programmi, jista' jiġi magħna biex nagħmlu daw il-programmi ta' telf ta' peace, qegħdin hemm biex ngħinu il-kulħadd biex ngħinuhom biex jgħixu stil ta' ħajja.